Il-Politico żvela illi l-espert tal-qorti Jeremy Harbinson illi ħadem fuq l-inkjesta tal-isptarijiet qed jibża jiġi Malta għaliex meta kien f'pajjiżna sabiex jassisti waqt ir-rejd fid-dar tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat, il-kamra tal-lukanda tiegħu kienet żgassata u anka serqulu l-passaport. F'artiklu ippubblikat minn dan il-ġurnal awtorevoli illi sikwit ikun kwotat mill-medja laburista ġew żvelati bosta fatturi xokkanti fejn fost l-oħrajn intefadaw fuq il-fatti li Jeremy Harbinson li huwa espert illi kien imqabbad mill-qorti sabiex jassisti fil-każ kontra l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, l-eks Ministru Konrad Mizzi u anka l-eks Chief of Staff Keith Schembri qed jibża jiġi f'pajjiżna propju għaliex qed jibża għal ħajtu. Il-Partit Laburista, il-Gvern, il-Magna ta' Kastilja u anka Super One kienu fetħu l-kanuni fuq dan l-espert bil-medja Laburista b'mod speċjali tippubblika ruxmata stejjer b'attakki fuq Jeremy Harbinson. F'waħda mill-istejjer li pubblika, is-Super One qal illi Harbinson mhux se jirritorna f'pajjiżna, iżda li konvenjentament ma semmix is-Super One f'din l-istorja kien illi l-passaport ta' Harbinson kien misruq meta fl-2022 kien f'pajjiżna u li żgassawlu l-kamra tal-lukanda tiegħu. Harbinson huwa accountant forensiku li kien imqabbad mill-maġistrat inkwerenti sabiex jeżamina d-dil ta' Vital Su Stewart. Huwa kien fil-mira tal-akkużati tal-Partit Laburista u anka ta' Super One. Fost il-paniku li bih inħakem il-Labor wara li eks mexxej tiegħu u numru ta' uffiċjali għoljin fil-gvern ġew akkużati u għaddejjin bi proċeduri kriminali serji fosthom ħasil ta' flus, miżappropjazzjoni ta' flus u frodi. Intant l-artiklu tal-Politico jitfadawl fuq l-aħħar żviluppi marbuta mad-dil tal-isptarijiet u l-ispiża illi soffrejna bħala poplu f'dawn l-aħħar 12 sena. Fil-fatt l-artiklu jsemmi kif l-arbitraġġ il-gvern ta' qabela naqas milli jirkupra l fuq minn 400 miljun euro minn Stewart Healthcare.